ġejja l-mami, ġejja l-mami. ħanini Christabel waslet il-mami hi. Hello, beautiful people. Action Productions flimkien ma' Aqua Blue Dancers tistidinkom għattilet pantomima blisem ta' Snow White u l-Maġija fil-Foresta tal-Fantazija. Din il-pantomima se ssir il-ġimgħa 7 ta' Deċembru fis-7 ta' filgħaxija, is-Sibt 8 ta' Deċembru fis-7 ta' filgħaxija u l-għada l-ħadd 9 ta' Deċembru fl-4 ta' wara nofsinhar fit-Teatru Dumikil Xerri ħaż-Żebbuġ. Għal bookings tistgħu iċċemplu fuq 79337270. jew inkella ikkuntattjawna fuq il-Facebook page tagħna bl-isem ta' Action Productions. Binti ħanini, jiena taf kemm kont ingawdi u x'waqt li konna qegħdin il-holiday, x'ħin inti kont torqod kont nibda niddeverti u nixxala u min imismijaj neħilbu kont. Mela kien hemm il-bar. Mela mhux baqar kien hemm, barrin binti kien hemm. Tibsa xejn ta' qalbi, issa la tikber talmek il-mami kif teħilbu l-barri, issa ħalli mmorru għal-rehearsal, issa hija Christabel.